Din hija binja tal-komunità mhux biss fl-għan tagħha u fil-fatt ix-xewqa tal-Knisja hija li tkun servizz għall-komunità kollha, imma li tesprimi wkoll is-solidarjetà fil-komunità. Il-fatt li l-Istat, il-Knisja, anke l-privat ingħaqadna biex il-komunità jkollha aġenzija u anke strument ta' solidarjetà ma' min hu batut. Huwa sinjal ta' tama u messaġġ li flimkien nistgħu nagħmlu ħafna ġid.